Bħala parti mill-Ġimgħa Internazzjonali tal-Klieb tal-Assistenza ġie ffirma ftehim bejn is-Service Dogs Malta Foundation u l-Gvern bilan li t-tielet kelb tal-assistenza jingħata taħriġ permezz ta' assistenza finanzjarja dan hekk kif il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat se jinvesti 15,000 euro għal dan il-għan. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet li preżenti għaliha kien hemm il-Ministru Giulia Farrugia Portelli u d-Direttur Maniġerjali tas-Service Dogs Malta Foundation Joseph Safraċ. Il-Ministru Farrugia Portelli fissret is-sodisfazzjon tagħha favur din l-inizjattiva. Hija qalet li tinsab kuntenta li għal darb'oħra il-Gvern se jkun tajnuna għas-Service Dogs Malta Foundation fil-ħidma eċċezzjonali tagħhom favur l-inklużjoni. Joseph Safraċ semma kif issa il-fondazzjoni se tkun f'pożizzjoni aħjar biex tkompli toffri l-għajnuna tagħha iktar klieb jitħarġu biex jagħtu ħajja ta' kwalità lil persuni li għandhom bżonn. Huwa semma kif din is-sena ggradwaw 6 klieb u semma kif 10 klieb oħra jinsabu f'taħriġ biex sena oħra jkwalifikaw bħala klieb ta' assistenza. Din l-għajnuna finanzjarja se tippermetti lill-fondazzjoni biex tħarreġ kelb gwida speċifikament għal bżonnijiet uniċi ta' persuna fl-ispettru tal-awtiżmu sabiex irawwem indipendenza, sigurtà u appoġġ emozzjonali akbar. Il-kelb se joffri lil dawn in-nies sieħeb lejali li jista' jgħin fl-isfidi ta' kuljum u jtejjeb il-benesseri ġenerali tagħhom.